Il-Maġistrat Nadin Lija astjeniet mill-każ ta' Paqpaqli wara li jistess iddikjarat fil-qorti li kienet taf lil xi qraba ta' wieħed mill-akkużati. Il-każ kien ġie assenjat lill-Maġistrat Lija wara li l-Maġistrat li kien qed jisma' l-każ Aron Buġejja ġie promoss għal imħallef aktar kmieni din is-sena. Meta l-każ kien se jibda jinstema' l-ewwel darba fl-istadju ta' kompilazzjoni, il-Maġistrat Lija infurmat lil partijiet li hija għandha ħbiberija kbira ma' membru tal-familja ta' Tonio Darmanin. Il-prosekuzzjoni u l-avukati tal-allegati vittmi ma oġġezzjonawx sabiex il-Maġistrat tisma' l-każ. Madankollu, wara li talbu sospensjoni, iddikjaraw li jkun aħjar f'dawn iċ-ċirkustanzi partikolari tal-każ li ssir ir-rikuża fl-interess tal-ġustizzja, fis-sens li l-ġustizzja trid tidher li qed issir. L-avukati faħru l-mod korrett kif il-qorti aġixxiet. Sa dan it-tant, it-komplija tal-każ li kien se jkompli l-4-16 Ottubru issa ġie pospost għal dat oħra. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Ġożrik Mifsud, Silvio Magro u Hubert Cini. Gianella De Marco u Stephen Tonna Lowell qed jidhru għal Paul Bailey li kien qed isuq il-karozza involuta fl-inċident. 13 il-persuna qegħdin jiġu akkużati brabta ma' traċedja ta' Paqpaqli għall-Istrina f'Ottubru tal-2015, meta kienu weġġaw 23 persuna. Fost l-akkużati hemm Paul Bailey, is-sewwieq tal-Porsche li baqgħet dieħla fil-folla preżenti u l-preżentatur u l-organizzatur ta' Paqpaqli Tonio Darmanin. Huma kollha qegħdin iwieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Għal diversi membri tal-Kumitat Organizzattiv qegħdin jidhru l-avukati Stefano Filletti, Joe Giglio, Artur Azzopardi, Michael Xriħa, Ray Fenekadami u Albert Zerafa. L-avukati Franco De Bono, Amadeus Kakija, Roberto Montalto, Michael Grek, Yazoo Ghaznavi, Alessia Zammit McKeon u Ruben Farrugia huma l-avukati li qegħdin jidhru f'isem il-vittmi.